The local traveller would like to thank Ministry for Gozo, Visit Gozo, Visit Malta, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, Dahlia, and Arts Council Malta. Il-Gżira ta' Tliet Ħoljiet. Hekk isejħula Għawdex. U llum sejra għal waħda minn dawk it-tliet ħoljiet fejn jingħad li s-sajjetti jaħbtu bil-goff fil-maltemp. Imma fejn jingħad ukoll li din l-għażiela teħilsek minnhom. Tradizzjoni, drawwiet u devozzjoni marbutin ma' l-Maltin u mal-Awċin żgur. U llum ġejt iż-Żebbuċ Għawdex għaliex ġoda t-Tempju Majestus id-devozzjoni tinħas ħafna u tradizzjoni għandhom ukoll fil-fatt ħanibdew b'dawn iż-żewġ elementi. Don Ġwan, il-devozzjoni ġo Żebbuċ Għawdex hija waħda li naħseb tinħass, għadha tinħass sallum il-ġurnata, pero meta ġejt jiena l-ewwel darba f'din il-Knisja, rajta propju għaliex bdew jispjegawli li dan kollu li qegħdin naraw li huwa oniċe materjal illi jinsab hawnhekk stess ġie kollu magħmul bl-idejn u magħmul minn nies taż-Żebbuċ. Din il-Knisja parrokjali għandha valur kbir arkitettoniku u artistiku għal żewġ raġunijiet. L-ewwel waħda hija l-iskultura fil-ġebla li dik hemmhekk m'għandek l-ebda xejn xogħol ta' pasta huwa kollu skultura fil-ġebla u maħdum minn nies li huma miż-Żebbuċ għaliex in-nies taż-Żebbuċ huma magħrufin ħafna bħala bennejja tal-prima klassi. Ngħidlek biss tara dik l-artzella l-mod ta' kif hija mibnija fil-ġebla Maltija hija opra kbira artistika. Anke niż-Żebbuġin li matul is-snin kienu bennejja wkoll fi knejjes oħra f'Għawdex bħalma għandek il-Knisja tal-Madonna ta' Pin u l-Knisja tal-Urd u anke knejjes ġewwa Malta, kollha nies talent lokali miż-Żebbuġ. It-tieni aspett li għandek u li jiġbed ħafna lil nies minn Malta u Għawdex u anke minn barra biex jiġu japprezzaw huwa l-opra sabiħa ta' oniċe illi bija nżejjana din il-Knisja. Incredibbli. Hija unika mhux biss għaliex it-tip ta' raħam li huwa oniċe. L-oniċe jifforma ruħu fil-qiegħ tal-waterbed meta jinżel l-ilma tax-xita, tajjeb jissaffa l-art u jifforma fil-qiegħ. Jiġu dak kollu huwa magħmul minn qtar ta' ilma tax-xita li ħanejtek mal-miljuni ta' snin ifforma u għandek eżempju fejn għandek id-Babar Suwed dak ikun tip differenti ta' trab ta' ħamrija illi ġiet iffurmata mbagħad biż-żmien dan li huwa l-oniċe. Imma minn fejn ittieħed bħala materja? Mela, dak illi għandek li huwa ta' valur kbir huwa li dan ma ġejniex importajna l-oniċe minn x'imkien ieħor. L-oniċe huwa famuż ħafna fid-dinja kollha, ġifieri jekk ngħidlek mur il-Bażilika ta' San Pietru, l-Ispirtu Santu li fuq in-naħa ta' wara tara jixel minn wara dak huwa oniċe. Kif tmur fil-Bażilika ta' San Paolo fuori l-Emura ġewwa Ruma tinduna li it-twieqi kollha m'għandhomx il-ħġieġ jew stained glass imma għandhom oniċe li meta tpoġġih kontra d-dawl, id-dawl jgħaddi minnu. Imma l-valur ta' dan huwa illi l-oniċe jinstab hawn fiż-Żebbuċ. Fej? Mela, fejn? Iż-Żebbuċ għandek diversi nħawi u xek.
bħal kull raħal ieħor, però għandna naħaw ngħidulhom jew taċ-ċaqra jew tas-satrija illi hemmhekk għandek l-Eliqi u fl-1738 De Soldanis diġà tiegħu fid-deskrizzjoni li ta' qal li hawnhekk fl-1738 instabet blokka kbira ta' onice tarħam alabastru illi jimbagħad biż-żmien ġiet mottija, ma' żmien din il-ħaġa intesiet, però meta fil-lejn is-snin l-aħħar snin tas-sebgħinijiet l-Arċiprediu Luigi Vella ħareġ bl-idea u l-proposta li fil-Knisja Parrokjali isir artal mejda ġdid li jkun anke jindika u jkun ikompli mal-Konċilju Vatikan it-Tieni, ir-riforma liturġika li jagħmel il-Konċilju Vatikan it-Tieni. Salvu Ċefaj, wieħed mill-komunità parrokjali ta' hawnhekk, ħareġ bl-idea wkoll li ifittxu dik il-blokka ta' onice illi kien jafu bija fil-ħalqa tiegħu għaliex kien jaf li fil-ħalqa tiegħu x'imkien lejn dawk l-inħawi hemm blokka onice li kienet ilha tissemma sa minn żmien antik. Għamlu xi xahar u nofs ifittxuha ma sibux sakemm kien hemm wieħed li kien jiftakar li meta kien żgħir kien jgħaddu minn hemmhekk u kien jara din il-blata qabel ma ntradmet. U imxew fuq l-istruzzjonijiet tiegħu u sabu din il-blokka ġebel, din il-blokka onice u ġie mistieden is-Sur Roni Pisani minn Taslima biex jesegwixxi d-disinn u wkoll imbagħad jesegwixxi l-art tal-mejda ġdid fuq l-onice. Mbagħad min ħadimha? Il-blokka ttieħdet għand Roni Pisani ġewwa Malta u Roni Pisani wara li il-disinn ġie approvat mill-Kummissjoni Liturġika tal-Kurja, anke l-Isqof Kawki kien involut li ħa pjaċir ħafna bid-disinn meta riju li Roni, però Roni għallu id-disinn sabiħ, imma dan kif ser jinħadem, u Roni għalla ħallu fidejja. U ħarġilna din l-opra sabiħa, illi hija karatteristika wkoll għaliex m'għandekx blokka, imma il-mod ta' kif huma maħdumin il-biċċiet tal-irħam. Eżempju ngħidu għandek dawn l-erba' saqajn li huma forum ta' qattaqamħ, imbagħad għandek dal-biċċiet kollha minn hawn sawn naraw minn hawn sawn l-eneb, ix-nixel tal-eneb illi qegħdin kważi sospiżi fl-arja, imma l-mod ta' kif huma imwaħla mibnija ma' xulxin dawk qegħdin iżommu ma' xulxin. Mbagħad għandek il-blokka ta' isfel, għandek il-plat bil-ħobs u l-kalċi, simboli tal-Ewkaristija u xek. Għalfejn bħala materjal jidher differenti, pereżempju dan minn dan. Għax dak li jedna, jekk kien xi ħaġa ġebla, ovvjament il-ġebla mhux dejjem għandek l-istess kulur, bħalmenti għandek l-irħam, bħalmenti għandek kull tip ta' ġebla oħra li naturali. Jiġifieri minn dil-ġebla naturali, li huma l-opri li hawn apparti l-artal f'din il-Knisja li ħarġu? Wara ftit ta' snin instabet blokka oħra. U l-istess Salvu Ċefaj iddeċida li jagħti din il-blokka b'donazzjoni lill-parroċċa u bekk saru l-pilastri kollha li għandna hawnhekk fil-Knisja. Minn barra l-pilastri għandek il-fonti tal-Magħmudija. U hawnhekk għandek xi ħaġa interessanti. Hawnhekk għandek il-libsa ta' Ġwanni, l-Ammidi, però għandek il-blata kif kienet oriġinali ara. Din hija blata mhix maħduma. Issa jekk inti l-oniċe tpoġġeħ barra, dak jinxef m'għandek l-ebda gosta xejn, tara qisu biċċa ġebla komuni. Però meta inti taħdmu u tillustraħ, ara l-ġmil li joħroġ, din hija l-ġebla mhix maħduma u din hija l-oniċe mhix maħduma u dan huwa l-oniċe maħdum. U din in between? Din in between, din hija matta u din hija illustrata. Għaliex hawnhekk turi x-xar tal-ġemel tal-Battista u xek li kien jilbes xar tal-ġemel. Xi ġmiel, bellezza. Barra minn hekk inħadem ukoll is-sedja taċ-ċelebrant, inħadem il-kor, Iva. Kollu fl-oniċe, tistgħu tiġu hawnhekk tarawh. Dak huwa kollu l-kor maħdum fl-oniċe. Il-kor ifisser fejn joqogħdu s-saċerdoti u xek.
Dan huwa lambone minn fejn tixxandar il-kelma tal-Alla. Dejjem eżegwit fl-onice, għandek is-simboli tal-erba' Evangelisti. Xi ġmiel, xogħol artistiku immens, Kbir, kbir, kbir. U anka tapprezza kif qed li tajjeb inti li qed tara in-naturali joħroġlok Il-naturali, il-kuluri differenti li joħroġ il-naturali. Eżempju dan ikun hemm element bħal metlek qabel ta' tafal jew tip ta' ħamrija li jifforma b'ħantur iż-żmien. Xi kemm dam? Mela, l-artal kien ikkonsagratna l-24 ta' Ġunju tal-1981 mill-Mibkis of Nicol Kawki. Imbagħad fis-snin ta' wara l-artal, għax l-artal l-ewwel li nħadem, jiġifieri dak kienet ħarġet opera artistika mill-aqwa illi poġġiet lil din il-Knisja fuq net ħanejtek mill-opri artistiċi fl-irħam li għandna f'Malta Għawdex. Imbagħad peress tinstabet il-blokka l-oħra kien beda jinħadem ukoll l-oniċe ieħor. Ġifieri hija pjuttost arti riċenti tista' Hija arti riċenti din nitkellmu minn ftit 30-40 sena ilu. law, ġifieri hija arti riċenti li ukoll però qiegħda speċi isa minsuġa fl-istorja ta' pajjiżna u fl-istorja tad-devozzjoni tagħna. Eżatt. U għalija kont sa niġi. U dejjem ngħid li l-valur ta' dan l-oniċe huwa li jinstab lokalment. Daqshekku. Jiġri kien qed tara dan l-oniċe fil-Knisja ta' Żebbuġ, l-oniċe instab fil-Knisja ta' Żebbuġ, ma nġabx minn xi pajjiż ieħor. Le. Kif ħatorbtu issa Don Juan mad-devozzjoni li nixtieq nasal għalija jiena tan-nies? In-nies hawnhekk ta' Żebbuġ huma magħrufin ħafna d-devozzjoni kbira li għandhom. Minn fejn ġejja din id-devozzjoni u kif irnexxielek qed iżomm għaddejja? Mela, jien ħanejtek nista' niddeskrivi l-poplu ta' Żebbuġ bħala poplu Marjan, poplu li għandu qima kbira u devozzjoni kbira lejn il-Madonna. Jiena l-ċipret hawnhekk, ma jiena proprja mix-xara ġej mir-raħal tal-Bambina u xek mill-parroċċja tal-Bambina wkoll li għandna mħabba kbira lejn il-Madonna bħalma fl-aħħar mill-aħħar għandu l-poplu Malti kollu. Però il-Madonna minn dejjem kienet fil-qalb tal-poplu Żebbuġi, proprjament bdiet il-devozzjoni bil-lejn kwadru tal-Madonna tal-Kunċizzjoni li kien jinsab f'kappella fl-Inħawi. Imbagħad meta twaqfet il-parroċċa fl-1688, il-parroċċa ġiet iddedikata lil tluħ ta' Marija fis-sema u inkurunata. Hawnhekk ma niċċelebrawx biss Santa Marija, veru, 15 ta' Awwissu, però Santa Marja inkurunata, l-inkurunazzjoni tal-Madonna. U barra minn din id-devozzjoni lejn il-Madonna, għandna devozzjoni oħra li nsejħula u din hija unika fil-Gżejjer Maltin, id-devozzjoni lejn Madonna l-Għażiela, il-Madonna tal-Għażiela. Skont leġġenda li tmur lura madwar 300 sena, f'lejl ta' Maltemp u Sajjetti, familja fqira kellhom ħolma fejn fija raw srib tan-nar qed jippruvaw jidħlu minn ġottieqa. Iżda dawn ma rnexxilhomx għax kien hemm rota tixal u tagħammex bid-dija. Meta l-omm irrakkuntat din il-ħolma lill-kappillan, dan talab lill-familja biex permezz tal-aġina jiffurmaw rota bħalma raw fil-ħolma. U minn hemm bdiet it-tradizzjoni tal-Għażiela. Jiena llum il-programm xtaqt intih dan is-sentiment tagħna l-Maltin u l-Awċin u dan l-element ta' vera devozzjoni. Jiena, ovvjament, kif jafu t-telespettaturi, anka meta nżur siti bħal ħaġarqin, preistoriċi, meta inti tara d-devozzjoni ġejja anke minn dak iż-żminijiet, hija isa fil-kultura tagħna. Din hija xi ħaġa preżenti, hija xi ħaġa. U mod partikolari fil-kultura mediterranja u xi. Inkredibbli. U din hija xi ħaġa li għadha teżisti grazzi għal daw it-tempji illi għandna li ta' minna prezza u kull knisja u x-xogħlijiet anke ta' kapolavur li jeżistu fihom flimkien mal-istorja tan-nies stess ta' dak il-post naħseb iwassal is-sabiħ għal dak li ħriġna llum permezz tal-Knisja tagħkom. Pero l-aħħar ħaġa ngħidlek Kler,
għandna monumenti mill-isbaħ u xek. Ħafna. Pero jien anke bħala ċiprit, weġġa kbira li nara dawn il-monumenti, dawn it-tempji fejn fl-aħħar mill-aħħar huwa il-post fejn jammar il-mulej, fejn Alla jiltaqa' mal-poplu tiegħu aħna niltaqgħu miegħu tarawhom vojta. Hija weġġa kbira ta' qalb dan il-programm ser jixxandar meta nkunu anke ftaħna Grezza tal-la beraħ il-bibin tal-Knisja, però hija weġġa kbira ta' qalb għal kappillan għal raj spiritwali li jiċċelebra l-Ewkaristija waħdu, banki vojta bib tal-Knisja magħluq. Ma nħalluhomx mużewijiet. Dawn mhuwiex mużewijiet. Dawn huma id-dar ta' Alla. Fejn aħna niltaqgħu ma' Alla u importanti li issa nimlewhom mill-ġdid. Mhux nidraw il-ħajja l-antika tagħna bil-Covid insegwu minn fuq tablet, minn fuq computer, minn fuq radio. Le, importanti li l-preżenza tagħna fiżika issa f'dawn il-knejjes f'din id-dar ta' Alla. Dak kull jagħmel sabiħa d-dar ta' Alla. Mhux l-oniċe il-preżenza tagħna. Grazzi ħafna Don Ġwan minn qalbi u vera nieħu dak il-li qed tajt inti għax l-umanità titkompli teżisti bl-ispirtu uman, b'dan il-kuntatt u b'din il-preżenza tagħna. Grazzi. Giovanna, ħanitkellmu ftit fuq din it-tradizzjoni li għandhom iż-żebbuġin ġewwa Għawdex tal-Għażiela li għad il-biċċa għaġina ħelwa, ila daw il-hom mamulin il-fuq minn sena, sew? Dawk il-mamulin 3 snin. U għara kemm is-servi ġifieri din l-għaġina? Kif tkun ġa borza tal-karti. Tisservi ħafna. Isservi ħafna. Għajdi daqsxejn, Giovanna, kif bdiet di? Din ilha mibdija ta' Xi 300 sena smajt jiena x'hekk. 300 sena ilha mibdija ħafna. Inti kemm ilek tieħu ħsieba? Jan inni nieħu ħsieba ma' 16 sena. Okej, mela jiena nixtieqek tgħidli Giovanna, ovvjament intom f'Lulju tibdew din l-organizzazzjoni. Tajjeb, tlaqqgħu in-nies, taraw min ħajkun illi ħajsajjar, min isajjar u min. Kint insajjarhom jien, jiġifieri, imma mbagħad illaqqa n-nies min jaqta, min jaġin u min jagħmel ġat-turtieri. U mbagħad kif ikunu lesti, tqasmuhom lin-nies taż-żebbuġ biss jew inkella sallum il-ġurnata? Dik kienet kibrit ħafna. Kienet dejn kibrit ħafna. Jiġifieri għax kienu jiġew iċċentrew, ifittxew u kient noti ħafna. Għajdli naqra fuq għal-Għażiela, min xi ħadd ipproteġina u hekk? Nista' ngħidlik darba kien hawnhekk, jiġifieri fl-lejliet bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena kienu jagħmlu dawk il-pritkej, kienu knisja nies mbolluta jisa Santa Marija u fissija u ħinx inti spiċċa l-qoddisa faqqa waħda aħna ħsibnija l-koppla niżlet fuq in-nies daqs kemm għemċit u għajtut. Kilħadd ħereġ fil-li kien farħan għax kienna qegħdin nisimgħu pritka viru ta' Don Viktor Zammit. U dinak don u fil-tam u knisja nies bikkitim killa. Għax ħsibnija li maħnax ħanħorġu don. Grazzi tal-ħanin talla ħadd ma waġġa difru. Jiġifieri u din wara li ħriġna mill-knisja, jiġifieri ħadd ma waġġa difru. Ħadd. Grazzi tal-ħanin talla xi marru d-dwar jekk kienu ma friġis, jekk kienu ma computers, jekk kienu ma televisions, killa ħarqew. Jekk kienu ma telefons, kellix inħaraq. Imma min-nies dik għan-nies jida. Mhux għall-affarijiet. Di qiegħda biex tipproteġi lin-nies. Lin-nies jida. Mis-sajjetti. Mis-sajjetti. U għandi oħra, jiġifieri kien it-tifel tiegħi u l-mara tiegħu u żewġ klijenti ġew ċentru. Sajjetta fil-Binazzi dik kienet. U t-tifel kien għandu kif ċampillej, għalli ma, għalli faqqa sajjetta, għatlu inċit tistaġi, bax viru kemm Binazzi. Grazzi ta' ħanin talla kienu 5 ġaħaniwt. U ma ħadd ma waġġa. Ħadd ma waġġa. Jiġifieri it-telefon, it-television u l-irħama tal-forn inkisru. In-nies taż-żebbuġ kollha jemmnu fiha? Anka żgħar? Ma jemmin fija.
min jemmin fija, u jen nejdilim, dejn tinsawiex, nejdilim jemminax jen ħattan minn wara ħattijħor. U tajdilhom biex ma U nejdilim, tinsawiex li zazax dawk li kellim, għax jiġu zazaxek ta' 12 sena, 14 sena, jiġifieri, nejdilim, ara ma tinsawiex, nejdilim, din kumplu għamlu għak. If you enjoyed watching my local travels around Gozo, then make sure to like, share and subscribe for more.